L-Ispettur Luis Calleja li kienet tresqet lil Emanuel Camilleri l-qorti u akkużatu li abuża minn bintu saħqet li għadha temmen il-verżjoni oriġinali tat-tifla. Żiedet li għadha tagħmel dan anke wara li l-bint qalet għal aktar minn darba li kienet imġela tikdeb minn omma. Il-ħamis komplit tinstema' l-kawża li Camilleri beda kontra l-Ispettur Calleja u għal diversi ħinijiet tqajjem rapport li kienet għamlet l-avukat tat-tfal. L-Ispettur Luis Calleja qalet li meta kienet żgħira il-bint kienet offruta mobile sabiex twaqqa l-akkuża kontra missiera. L-avukat Tonio Azzopardi qal li l-bint kienet intervistata fuq xarabank u skużat ruħha mal-Ispettur Luis Calleja. Dan għaliex hija l-istess persuna li gidbet lill-uffiċjal prosekutur. L-avukat argumenta li din hija prova ġdida li żviluppat wara l-aħħar kawża u għaldaqstant saret talba sabiex it-tifla titla' tixed. L-imħallef J.R. Mikallef irreaġixxa billi qal li dak li huwa importanti huwa dak li jiġri fl-awla. Fil-qorti Għawdex tresqet omm it-tifel li nhar it-tlieta li għadda nstab feliqi f'Marsalforn hija ġiet mixlija b'abbandun ta' minorenni fost akkużi oħra. Din kienet żvolta oħra fil-każ li ħareġ l-erba' fejn 3 tfal li ġew irrappurtati nieqsa fil-Ġermanja instabu jgħixu f'appartament f'Marsalforn. It-tfal instabu jgħixu ma' koppja Ġermaniża li allegaw li huma qegħdin joħolqu aġenzija li jieħdu ħsieb nisa msawta u lil uliedhom. Il-mara wieġbet mhux ħatja iżda ma ngħatax ħelsien mill-arrest. Skont l-ewwel indikazzjonijiet dan mhuwiex każ ta' ħtif u jidher li t-tfal kellhom care order u l-mara ħarbet bihom bilan li ma jeħduhomx l-awtoritajiet Ġermaniżi. Nifhmu li għadhom għaddejjin il-kuntatti bejn l-awtoritajiet Maltin u Ġermaniżi.